U jina nifhem illi bħalu hemm laburisti oħra illi llum jinsabu mitlufa, illi llum jinsabu mbikmin għaliex jinsabu f'sitwazzjoni fejn iridu jażlu bejn il-lealtà illi kellhom tul ħajjithom għal partit tagħhom u l-lealtà illi jafu li għandu jkollhom lejn pajjiżhom. Jina nifhem illi għal kull minu laburist, għal kull minu laburist Malti illi jħobb il-pajjiżu, dan huwa mument diffiċli. Imma jiena ngħidilhom, kunu qabel kollox lejali lejn pajjiżna. Fit-tlieta ta' Ġunju pajjiżna għandu bżonnkom. Fit-tlieta ta' Ġunju aħna m'aħniex nazzjonalisti, aħna m'aħniex laburisti, aħna m'aħniex tal-ħodor, m'aħniex tal-oranġo, aħna m'aħniex il-ħomor, aħna m'aħniex il-blu. Fit-tlieta ta' Ġunju aħna il-pol Maltin.